No, pratikament kull verità illi il-Bibja tallimna il-bniedem b'xi mod jew ieħor jopponija. Alla Trinità, l-infern, illi Ġesu miet bħala sostitut ta' niesu, illi l-Bibja hija bla żball ispirata minn Alla, kull ma hemm fl-Iskrittura bniedem b'xi mod jew ieħor jopponijah. Il-ħasra hi li anke u li Alla li huma diġà fis-saltna tiegħu minħabba li forsi ma jkunux għadhom malma ġieli wkoll jopponu xi dottrini sbieħ u jopponu forsi xi huma tqal jew għadhom forsi ma stħarġuhomx biżżejjed. Jekk tiftakru l-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq waħda mill-veritajiet profondi tal-kelma tal-Alla. Kif Alla difatti mill-eternità għażel nies skont l-imħabba tiegħu u għażel lilhom u mhux il-ħadd ieħor għax hekk riedu skont il-ħnina tiegħu sabiex igawduh matul l-eternità u għażilhom fi Kristu. L-għażla tal-Alla. Ovvjament, mhix nħebbu wara subajja matul l-istorja tal-Knisja kien hemm diversi kampijiet u diversi kontroversi ta' kemm isu argumenti min jaċċetta din u min forsi jkun irrid jillapazza daqsxejn, jirranġa daqsxejn, jillima biex jagħmel aktar forsi preżentabbli għal moħħ uman. Għax vera, kif għattilkom il-ġimgħa l-oħra bħalli kieku Alla qed jerfana fuq il-quċċata tal-muntanja biex naraw kollox minn fuq. U faċilment jaqbdek vertigo spiritwali. Ma tkunx tista' tiflaħ dak ix-xenarju tant vast kif Alla mill-eternità kien jafna bisimna u għażilna mhux skont il-merti tagħna għax m'għandniex ma skont il-ħnina tiegħu. Il-Kristjan matul din il-verità jilqaħħa u jifraħ biha u jgħixha u il-Kristjan forsi jkun għadu tarbija irid ukoll u jasal f'dak il-punt fejn ibaxxi rasu u jumilja ruħu quddiem Alla u jgħid ta' bilħaq fil-versens tal-kelma s-salvazzjoni tiegħi hija dovuta lil Alla kollha kemm hi u xejn minn nifsi. Żewġ argumenti illi jużaw dawk in-nies illi ma jaqblux ma' dil-verità, ċoħ li Alla jagħżel skont kif jogħġob lilu. Għaliex mill-istess ċappa ta' tafal Alla għandu dritt bħala l-fuħħari illi jagħmel vażun sabiħ kif ukoll qasrija bla ebda ġmiel ta' xejn. Jagħmel li jrid mit-tafal. Żewġ protesti, waħda minnhom in-nies malli jisimgħu qegħdin jgħidu allura x'sar minna r-rieda tiegħi, jien għandi rieda. Jekk Alla diġà iddeċieda, diġà determina b'mod infallibbli min għandu jsalva skont il-ħnina tiegħu u min skont il-ġustizzja tiegħu għad jiġġudikah għall-infern. X'sar minna r-rieda tiegħi? Min jista' jirreżisti r-rieda tal-Alla? U t-tweġiba tal-Bibja hija sempliċi. Alla tagħna rieda, dik ir-rieda hija taħt ir-rieda suprema u sovrana tiegħu. U ċe Alla jippretendi minna li skont ir-rieda li tagħna nagħmlu għażliet li b'dawk l-għażliet se jkollna l-konsegwenzi ta' barka jew ta' saħta. Ir-rieda tagħna hija reali, però tinsab taħt ir-rieda tal-Alla. Taħt ir-rieda tal-Alla. U it-tieni protesta li nisimgħu sikwit hija jekk Alla diġà għażel lil dawk li ħajsalvaw. Mela jiena nista' norbot idejja nintefa' fuq is-sufa ma nagħmel xejn. Għax jekk jien magħżul, Alla ħajsalvani. Jekk mhux magħżul, nagħmel ħanintilef. U tidher li hija protesta jew kritika illi fiha l-laħam. U allura rridu nittakiljawha
ħan ikkonċentraw fuqha infatti dal-għodu fejn se nippruvaw nuru illi Alla mhux biss għażel imma lil dawk li għażel irridhom eventwalment wara l-konverżjoni tagħhom illi jaċċertaw ruhom illi huma ta' bilħaq magħżulin minn Alla. Illi jkunu żguri fil-qiegħ ta' qalbhom illi jien wieħed mill-imsejħin, jien waħda mill-imsejħin ta' Alla. U allura appena aħna nkunu ċerti, assigurati minn din is-sejħa ta' Alla, il-Bibja tkompli tgħallimna wkoll illi nirrendu lil Alla, nagħtu lil Alla dak il-frott ta' ġustizzja skont il-għażla tiegħu. Jiġifieri, mhijiex kritika ġusta meta n-nies jgħidu illi la darba Alla diġà għażel, allura nagħmel x'nagħmel mhix qed tagħmel differenza. Għax il-Bibja tgħallem il-kontra. Il-Bibja tgħallem l-oppost għaliex tgħid illi Alla li għażel u allura qed isejjaħ il-magħżulin tiegħu biex igawdu l-fidwa ta' Kristu u jissieħbu miegħu bħalma fera hija fid-dielja u għandha l-ħajja mid-dielja, hekk ukoll Alla qiegħed ilaqqamna fi Kristu sabiex nagħmlu l-frott skont il-għażla u skont il-sejħa tiegħu. Ġifieri anke skont dan il-pass li rajna dal-għodu mill-tieni ittra ta' Pietru jgħidilna illi Alla tagħna il-wedi tiegħu, il-wedi huma ħajdu qishom imsiebaħ, qishom lampi illi jdawlulna triq, illi jinkoraġġuna nibqgħu mexxin fit-triq id-dejqa illi Kristu poġġina fija. U jkompli jgħidilna hekk illi barra minn dan għamlu l-ħeġġa kollha. Intom li intom msejħin qed għamlu l-ħeġġa, kunu żelużi u żidu mal-fidi tagħkom il-virtu, l-arfa, ir-rażna, is-sabar, it-tjieba, il-ħbubija tal-aħwa u fuq kollox l-imħabba. Għax jekk intom tagħmlu dan, jekk ilkom fikom dal-ħwejjeġ u bil-kotra ma jħallukomx firħa vojta ġifier battala jew bla frott għall-arfa ta' Sidna Ġesu Kristu. Pietru qed jirraġuna u qed jgħid illi aħna li aħna msejħin u allura Alla tagħna d-don tal-fidi illi bih aħna identifikati ma' Kristu u għandna l-ħajja tiegħu fina, issa qed jgħidilna dik il-fidi ħadmuha. Dik il-fidi ħadmuha. L-istess meta kiteb l-ewwel ittra tiegħu Pietru jgħidilna qabel xejn illi qed jikteb lil magħżulin skont l-arfa minn qabel talla dawn huma l-qarrejja tiegħu huma Kristjani u qed isejħilhom magħżulin skont l-arfa minn qabel ta' Alla. Dawk in-nies Alla qed jindirizzhom u ċollilna l-koll sabiex aħna nfittxu mill-ħajja tagħna, mill-kambjamenti tal-karattru tagħna, mill-bidliet li naraw kif nużaw insiedna, kif inħadmu moħħna. L-emejjel tagħna minn ġurnata għall-oħra nibdew nindunaw li ta' bilħaq iva, il-grazzja t'Alla qiegħda taħdem fina. Din hija r-responsabilità tagħna illi aħna il-Kristjan bħala l-magħżul, bħala wieħed mill-magħżulin t'Alla għandu ifittex illi jkun assigurat. Illi jkun ċert, mhux jibqa' ċaqlembuta ma jafx fejnu. Darba kien hemm wieħed iddiskrivili s-salvazzjoni bħala revolving door tal-lukanda. Illi tista' tkun salvat għax tidħol fil-lukanda ma l-bib jibqa' jdur u jekk tinserta illi meta tmut tinserta barra, mela tibqa' barra. L-iskrittura ma tirraġunax hekk. L-iskrittura tgħidilna illi Alla ta' bilħaq isejjaħ skont il-għażla tiegħu u dawk li msejħin iridna nkunu ċerti illi aħna ninsabu ġewwa. Ġo saltna tiegħu. Saltna ta' ġustizzja, ta' ferħ u ta' sliem fl-Ispirtu Santu. Allura
il-fatt li Alla għażel mhux talli ma jagħmilniex għażenin jew traskurati, talli b'dak it-tarif aħna għandna inċentiv. Għandna motiv qawwi u nibdew nirraġunaw ma' nfusna jien li Alla sejjaħli. Jien illi ismi huwa miktub fuq il-ktib tal-ħajja, irrid noġob il-Alla. Irrid nimxi skont ir-rida tiegħu. Litra l-lut ukoll tgħidilna kemm hija responsabilità tagħna. Jgħidilna hekk li aħna nixtiequ li kull wieħed minnkom mhux xi wħud speċjali dawn li kull Kristjan nixtiequ li kull wieħed minnkom juri sal-aħħar l-istess ħeġġa għat-twettiq sħiħ tat-tama. It-tama tagħna li fi Kristu l-awtu qed jgħidilna rridu nwettquha, rridu nikkonfermawha, rridu nuru għalina nfusna li hija tama ġenwina, hija tama ħajja. Ukoll fl-istess ittra aktar tard, kapitlu 10 vers 29 jgħidilna mela ħanesqu b'qalb sinċira bil-milja kollha tal-fidi, jekk taqra bl-Ingliż bl-assigurazzjoni sħiħa tal-fidi. Mhux biss li temmen, ma li tkun assigurat, li tkun konvint illi inti l-oġġett tal-ħnina tal-Alla. Illi Alla għamlek reċipjent biex juri fik il-kumpassjoni, il-ħnina, il-grazzja tiegħu. Ħanersqu mela b'qalb sinċira bil-milja kollha tal-fidi, biqlub imnatfin minn kuxjenza ħażina u ġismna maħsul bil-manadif. L-awtur għal darbara iridna nkunu nafu fejn ninsabu u fiex ninsabu. Iridna naslu prattikament f'dik il-konklużjoni tremenda illi għalija wasal l-Apostlu Pawlu, meta fir-Rumani 8 vers 33 jibda biex jgħid min kapaċi jgħid xi ħaġa kontra l-magħżulin tal-Alla? Min kapaċi jixlihom lill-magħżulin tal-Alla? Huwa Alla li jiġġustifika. Alla diġà għata sentenza favur tagħna. Aħna li għandna l-fiduċja tagħna fi Kristu, f'Ibnu l-Maħbub, Alla qed jgħid dawn in-nies huma ġustifikati. Dnubietom huma maħfura u Alla jridna nkunu nafu din. Min hu mela li se jkundanna? Huwa Kristu li miet, jew aħjar li reġaqam li qed fuq l-emin tal-Alla u li jidħol ukoll għalina qed jinterċiedi għalina. Ġesu mhux biss ma jikkożanani, ma jixliniex, mhux biss ma jippunta s-sebaw kontrina, imma tal-li qed fuq l-emin tal-Alla u qed jinterċiedi għalina. U għandna idea tajba x'qed jinterċiedi għalina. Ġvanni 17 vers 27 jgħidu missier qaddis irrid li dawk kollha inti tajtni ikunu miegħi fejn kun jien biex jaraw il-glorja tiegħi, glorja li tajtni minn qabel it-tissis tad-dinja. Ġesu jrid li dawk li ma tiegħu mifdin bid-deb prezzjuż tiegħu jaslu biex jirtu il-glorja eterna. U għalhekk Pawlu jkompli jgħid hawnhekk. Min jifridna mill-imħabba ta' Kristu? Dinja il-bużillis kollox. Għaxek aħna forsi mażulin ma mbagħad ninsertaw li ssir xi ħaġa ħażina u immutu u nkunu fonata barra. Pawlu qed jgħid hawnhekk min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? Min? U jsemmi xi teddid, xi perikli, xi minaċċi li jistgħu forsi jifrduna mill-imħabba ta' Kristu, isemmi niket, jew dwejja, jew persekuzzjoni, jew ġuħ, jew era, jew periklu, jew sejf, bħalma miktub minħabba fik aħna l-jum kollu maqtulin. Aħna miżmumin bħala naċ sejrin għall-biċċerija. Jiġi fiżikament nidru patetiċi qudiem id-dinja, fiżikament aħna dajfa u Ġesu qal tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Aktar tibżaw minn Alla li kapaċi joqret kemm il-ġisem kif ukoll il-ruħ l-infern. Ġifieri Pawlu qed jgħidha fiżikament minn barra nidru dajfa, però il-persuna tagħna hija miżmuma bl-omnipotenza ta' Kristu. In-naxxej semgħu leħni, jiena nafhom huma jmexxu warajja u jien nagħtihom il-ħajja dejjem u ma jintilfu qatt u lanqas ebda bniedem ma jista' jaħtafhom minn idi. Missier li tagħhom li huwa aqwa minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Bħalli kieku l-id ta' Kristu mhux biżżejjed, hija biżżejjed.
Ma Kristu jgħid imma li tal-missier ukoll iżżommna. Ukoll iżżommna. U għallu qed jgħid hawnhekk mi se jfridna Pawli jgħidina f'dawn il-ħwejjeġ kollha aħna aktar minn rebbieħa. Mhux sempliċement rebbieħa, aktar minn rebbieħa. Daqs kemm hu ċert li Kristu qam minn bell-imwiet, daqshekk hija ċerta wkoll il-salvazzjoni tal-maħturin tagħna. X'jiena żgur, konvint Pawlu qed jgħid, ġifieri wasal għal dil pożizzjoni li issa ħadd mu ħajdawallu moħħu. Ħadd mu iddaħħalu xi dubju, ħadd mu se jipprova jargumenta miegħu jiena żgur li l-mewt, lanqas il-ħajja, l-anġli, lanqas il-prinċipati, l-assetat, lanqas il-ħwejx tissa, lanqas il-ħwejx li ġejjin. Affarijiet li jistgħu jiġu issa jew fil-futur, lanqas l-oli, l-għammiq u l-ebda kreatura oħra ma tista' tifridna minn mħabba Alla li fi Kristu Ġesu. Alla jridna nkunu assigurati jew le? Iridna nkunu assigurati. Il għaliex hekk inti ma tafx min int u x'int. U x'inhi r-relazzjoni tiegħek, hija relazzjoni sikura. Sikura. Ma' sess protett minn Alla bil-qawwa omnipotenti tiegħu permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt. U allura din hija il-responsabilità tagħna li aħna naslu għal dik il-pożizzjoni fejn ngħidu jiena Alla jobbligani li nkun ċert u rrid ingawdi din iċ-ċertezza. Meta kollok moħħok imkisser bid-dubju ma tafx fejn inti ċaqlem buta, allura ma tasalx. Iċ-ċertezza tatina dik is-sliem. Pawlu jgħid issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura minn din l-assigurazzjoni nibdew aħna nkunu ħielsa. Ħielsa għal xiex? Ħielsa biex naqdu lil Alla. Ħielsa biex nħobbuh. Ħielsa biex nimxu fil-modijiet tiegħu. Kif naslu għad l-assigurazzjoni? Importanti. Kif nasal biex jiena nkun ċert. Illi jiena dnubitu mu maħfura bil-merti ta' Kristu, illi jiena għandi l-ħajta dejjem għax Kristu tajjili bħala lotja tiegħu, u li jiena il-qagħda tiegħu quddiem Alla tiddependi purament fuq il-grazzja tiegħu u xejn fuq il-merti tiegħi. Kif naslu għad l-assigurazzjoni? Naslu għad l-assigurazzjoni mhux billi nipprova niggessja jew naqta xem fil-ħsieb talla, fil-ħsieb etern talla. Jew forsi billi nipprova nittawwa fil-ktib tal-ħajja ħalli nara ismi u x'hemmhekk. Ħanaslu għal din l-assigurazzjoni billi nara il-frott tas-sejħa talla. Il-frott tas-sejħa talla. Jekk inti trid tara siġra hix tajba u le, nasab ebda bidwi ma jmur ifittex u jara xi kwalità ta' eru għandha u joqgħod iħaffer u jara taqrida s-siġra. L-eru huma inviżibbli huma importanti kif tarfa. Intom bdiewa, ma sabtin kapaċi tweġbuha kif taraf is-siġra x'tajba u le, mhix ħaġa li tidher ħafna. U s-siġra infatti teżisti l-unika skop għala teżisti s-siġra hija biex tagħti il-frott. Il-frott. U Alla jridna mill-frott illi l-Ispiritu Santu jirnexxielu jaħdem fina u fil-ħajja tagħna, narfu illi ta' bil-ħaq il-ħajja tagħna bidlet issa d-direzzjoni. Fejn qabel kont fuq fi triq il-wiesa li tagħti għat-telfien, Alla issa sejjaħli biex nimxi fuq dik it-triq dejqa ristretta ma tagħti għall-ħajja. Il-frott. Għandna eżempju sabiħ ta' xiġifieri il-frott li jirriżulta minn din l-assigurazzjoni. Fl-ewwel ittra Tessalonkin kapitlu 1. Pawlu meta kitbel il-Knisja kienet għadha żgħira, forsi anke numerikament ma tantx kienu nies, ma qed jikdbilhom u jgħidilhom l-ewwel ħaġa niżżikħaj l-Alla kull ħin għalikom ilkoll. Billi nsemmukom fit-talb tagħna. Meta qed nirringrazzja l-Alla għal xi ħaġa tajba fik, qiegħed nammetti li Alla ħadimha fik. Mhux li int ħdimta fik innifsek. U niftakru bla jedu fil-ħidma tal-fidi, fit-taħbit tal-imħabba u fis-sabar tat-tama f'Sidna Ġesu Kristu
qudiem Alla u missierna billi nafu l-aħwa maħbubin minn Alla li intom magħżulin. U tgħid Pawlu kif kien jaf li huma magħżulin? Vera Pawlu kien jagħmel mirakli u kellu ħafna rivelazzjonijiet, però ħajkompli jispjega kif jaf li dak Tessalonikin huma il-magħżulin tal-Alla għax qed jara fihom fidi, tama u mħabba. U jsejħilhom appuntu maħbubin minn Alla għax huwa l-istess Alla illi anqal fihom illi ħoloq fihom fidi fi Kristu imħabba li proxmu u tama fil-miġġja tiegħu fl-aħħar jum. Għax l-Evanġelju tagħna ikompli jgħidilhom ma ġikomx bil-kelma biss. Għal ħafna nies l-Evanġelju jiġi bil-kelma biss. Jisimgħuh u ma la jinsewh. Jew forsi jisimgħu u jżommu fil-memorja l-istorja tal-Vanġelu, però dika bil-kelma biss. Imma intom ġiekom bis-seta wkoll u bl-Ispiritu Santu u b'konvinzjoni sħiħa. Kienu konvinti illi dak il-messaġġ li waslhom Pawlu kien propjament messaġġ mibgħut mis-sema u propjament maqtuħ għalihom. Jotta għalihom bħala midinbin. U intom sirtu tixbħu lienna u lil-mulej billi lqajtu l-kelma f'ħafna niked bil-ferħ tal-Ispiritu Santu. Meta l-Kristjan kapaċi jirreżisti t-tiġrib u għavolja jkollu jbati, għavolja jkollu ħallas prezz, jibqa' fidil l-insidu, dik ukoll hija marka li hu msejjaħ minn Alla. Għax minn għandkom dwiet il-kelma tal-mulej mhux biss fil-Maċedonja u fl-Akkajja, imma l-fidi tagħkom f'Alla xterdet ukoll kullimkien. Marka oħra tal-magħżulin tal-Alla. Il-magħżulin tal-Alla huma biżla fid-dinja. Il-fidi tagħhom ma jżommux għalihom infushom, jaqsmuha ma' ħaddieħor, jikkomunikawha, jirraġunaw jgħidu dak li Alla tani b'xejn, jien rrid ukoll nagħtih b'xejn ħaddieħor. Pawlu qed jirrikmandhom għal din hija sinjal tas-sejħa tal-Alla. Iżjed għax huma jgħidu fuqna x'daħla kellna fostkom u kif dortu lejn Alla mill-idoli biex taqdu l-Alla ħaju veru, marka tremenda. Kif nista' nkun naf jiena x'wieħed mill-magħżulin tal-Alla? Għax indimt. U indimt ġenwinament sirt tobgħod id-dnub, sirt tiddetesta. Ma taħmilx kull ħażen fil-qalb tiegħek taf illi fejn qabel inti kont taffeċ fit-tajn tal-immoralità, tal-ħażen, tal-faħx, tal-gideb, tad-da, dak l-affarijiet tista' jqażżuk. Dik hija sinjal li inti imsejjaħ minn Alla. Dortu lejn Alla mill-idoli. Tessalonikin kienu pagani kellhom diversi allat, dawn telquhom, li kellhom is-statwa tagħhom kisruhom. Issa qalu rridu naduraw il-ħallieq l-Alla ħaj u vera. U-turn. Fil-li mexxin f'dik id-direzzjoni jduru li Alla. U biex tistennew mis-sema l-libnu li hu qajmu bel-imwiet Ġesu li ħlisna mill-għadab li ġej. Kif jafu, kif Pawlu jaf li huma l-magħżulin tal-Alla, kif sejħilhom, nafu li intom magħżulin il għaliex emnu l-Vanġelju. U l-Vanġelju qed jingħata tama li fl-aħħar jum meta Ġesu jidher mismewwiet seħlisna mill-għadab jew mill-korla tal-Alla li għad tidher fuq kull midneb. Pawlu għabek tagħna ħanidu teżi kif nista' nkun naf jiena xi wieħed mill-magħżulin tal-Alla billi għandek fidi vera fi Kristu, billi għandek biża' reverenti lejn Alla, illi fid-deċiżjonijiet tiegħek minn ġurnata għall-oħra. F'kull sitwazzjoni int ma' minn int tagħmel deċiżjonijiet tajbin li jonoraw il-Alla. Kif naf li jiena magħżul? Billi għandi dak is-swiet il-qalb illi irrid issa b'soba għall-iżbalji u d-nubiet ta' dawk issa huma xi ħaġa tal-passat u minnhom quddiem irrid jiena illi noġob lil Sidi li miet u rxoxta għal ġustifikazzjoni tiegħi. Sinjal ieħor huwa li jkollok ġuħ u ħaġġ għal ġustizzja. Ġuħ u ħaġġ. Meta jkollok il-ġuħ jew tkun bilanċ
tinsa kollox, vera, tinsa kull ħaġa oħra. Għaliex? Għax trid tissodisfa dak l-ħaġġ li qed jifnik. Issir konxju, issir taf illi iva l-ħajja li tagħmel sens, il-ħajja sinifikanti, dak il-ħajja kif ikkonkluda Salamun meta qal illi il-konklużjoni wara nistama kollox hija din. Ibża minn Alla u ħares il-komandamenti tiegħu għax dan huwa l-iskop ta' kull bniedem. Il-Kristjan ikun sab l-iskop tiegħu. U x'inhu l-iskop tiegħu? L-iskop tiegħu huwa illi igawdi u jħobb lil Alla. Li mhux biss huwa l-ħalliq tiegħu, imissa sar permezz ta' Kristu il-feddej tiegħu mid-dannazzjoni eterna. Tessalonkin, Pawlu aktar tard jgħidilhom aħna wkoll nirringrazzjaw l-Alla għalikom bla edu. Għax meta intom il-qajtu l-kelma ta' Alla li smajtuha minn għandna. Tajjeb il-kelma ta' Alla taslinna permezz ta' xi ħadd ieħor. Inti smajta minn għand it-tali, inti smajta minn għand it-talija, tajjeb għallek jaħdem. Intom smajtuha minn Alla, però dil-kelma intom ma laqajtuhiex bħala l-kelma tal-bnedmin. Mhux bħalli kieku xi ħadd qed jgħidilkom storja. Jew xi ħadd qed jivvintalkom xi ħaġa. Imma il-qajtuha bħalma jitassew bħala l-kelma ta' Alla. U l-kelma ta' Alla hija deċiżiva għal ħajtna. Meta aħna nilqawha u nirrikonoxxuha bħala ta' bilħaq il-kelma ta' Alla, dik il-kelma ta' Alla tibda tikkmanda fuqna. Fuqna u allura il-ħajja tagħna se tinbidel radikalment. Il-qajtuha bħala l-kelma ta' Alla li taħdem bisħieħ ukoll fikom intom li temnu. Pawlu għalihom intom il-maħbubin tal-Alla, Alla għażilkom, tajjeb, u qed jgħidulhom hawnhekk ukoll dik l-istess kelma li intom irċevejtu. Hija kelma li qed topera fikom, qed tibdilkom, qed tqaddiskom, qed iġġibkom tixbħu aktar u aktar lil Sidna Ġesu Kristu. U allura hija valida din il-kritika meta jgħidulna imma jekk Alla għażel mill-eternità, allura jiena noqgħod ċiċċibeqqi u ma nagħmel xejn għax x'iswa. Le, għal-kontrarju. U ħafna nies għalhekk jitfixklu. Għaliex jisimgħu karikatura tal-verità, jisimgħu tawwiġa tal-verità. Ma tkunx il-verità. Tkun il-verità kalpestata, mawġa, imkerħa. U allura ovvjament illi ma jilqawx il-verità tal-Alla. Il-fatt li Alla predestina għażel l-xuħud ta' salvazzjoni. Dik is-sejħa meta taslinna u aħna nkunu ċerti minnha, ħattina l-enerġija, ħattina il-qawwa biex aħna minkejja kollox nibqgħu mexjin fedelment ma' Sidna Ġesu Kristu. U dak hu propjament illi qed jgħidilna Pietru hawnhekk fl-ittra tiegħu fejn jgħidilna illi mal-fid iżidu l-virtu, r-rażla, s-sabar, tjieba, il-ħbubija tal-aħwa, l-imħabba. Għax hekk ikolkom fikom dal-wejjeġ u bil-kotra ma jħallukomx battare u bla frott għall-arfa ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħanitkellmu mela dwar il-frott ta' din l-assigurazzjoni, il-frott meta inti ċert li Alla sejjaħlek. ċert li r-rispons tiegħek għall-Vanġelu huwa wieħed ġenwin, m'intix qed tirreċta jew tipprova toġob il-ħadd, imma qed tara fil-dinja l-ħidma tal-Ispiritu Santu fik. Illi fetaħlek għajnejk, illuminak, dawrek lejn Kristu, urek l-eċċellenza, l-ġmiel, iżbuħija li hemm fi Kristu. Urek li Ġesu huwa propjament l-uniku salvatur kompetenti li salva l-bnedmin. Palma qalu stess lill-missier qallu inti tajtni awtorità fuq kull bniedem biex nagħti l-ħajta dejjem il-dawk kollha li tajtni. U allura hawnhekk meta għandna din l-assigurazzjoni li jien ta' Kristu huwa tiegħi. Palma qal l-Apost Pawlu jiena msallab ma' Kristu madankollu jien ngħix ma mhux jien huwa Kristu li jgħix fija. U allura il-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħabni u talu nnifsu għalija. X'tip ta' ħajja? Meta inti taf li Kristu ħabbek tant li xerra d-demmu għalik fuq is-salib. X'tip ta' ħadejx bħalma Kristu ħabbek ħatħobbu. U allura is-sens u ċ-ċertezza ta' din l-għażla ta' Alla, il-fatt li jinnaf li jiena wieħed mill-magħżulin ta' Alla.
dawn iqanqlu fina raġun jerġa' aktar u aktar għala jiena għandi nkun attiv, bieżel, ħerqan biex noġob il-Alla. L-ewwel nett bħala frott tal-għażla numiljaw ruħna quddiem Alla. Issa din hija kritika oħra infatti li jgħidu xi ħaġa l-kontra minn ma jaqbilx ma' din il-verità li qiegħda fl-Iskrittura. Jekk Alla għażel lil xi wħud u mhux l-oħrajn. U allura dawk li huma magħżulin ħajtkabru. Jitkellmu hekk però għax m'għandhomx l-esperjenza tal-grazza tal-Alla fihom. Għaliex li kieku kull min jilqa' ix-xhieda tal-Iskrittura dwar l-għażla tal-Alla issibu li jumilja lil nnifsu quddiem Alla. Mhux tal-li ma jiftaħarx, ma tal-li jumilja lil nnifsu. Fl-ittra lill-Efesin, Pawlu beda biex bla mistħija u bla riserva jiddikjara mill-bidunet, kapitlu 1 vers 3. Imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li berikna fi Kristu kull barka spiritwali fis-smewwiet. Hija l-azzjoni ta' Alla favur tagħna. Bħalma għażilna fih qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisin u bla teba' qudiemu fl-imħabba. Alla għażilna. Pawlu qed jiddikjara bil-miftuħ u bla ebda riserva. Però mbagħad fit-tieni nofs tal-ittra tiegħu fejn issa ħajispjegalna allura il-konsegwenzi kif għandha taffettwana dil-verità. Issa li lqajna dil-verità dwar l-għażla tal-Alla, r-rikonċiljazzjoni li ħadem permezz ta' Kristu. Kristu huwa slim tagħna. Il-fatt li Alla qiegħed iqisna li m'għadniex qorba u barrajn ma sirna nies tal-istess belt mal-qaddisin u tad-dar tal-Alla. Dan affarijiet kif għandhom effettwawna? Kapitlu 4 vers 1 jimmela il-priġunier tal-mulej. Nitlobkom bil-ħniena li timxu kif jixraq l-sejħa tagħkom. Hemm mod kif twieġeb għal din is-sejħa tal-Alla. Hemm mod wieħed. Timxu kif jixraq l-sejħa tagħkom li bija kontum sejħin, kif? Bl-umiltà kollha. Isemmi affarijiet oħra bil-lewwa, bis-sabar taħmlu l-xulxin bl-imħabba titħabtu biex iżommu l-għada l-Ispiritu bil-rabta tas-slim. Kapitlu 4, 5 u 6 jkompli jispjegalek. Imma l-ewwel ħaġa fundamentali illi għandha tnissel fina din il-verità illi Alla għażilni u din nafa jiena u nafa mill-mod kif Alla bidilla ħajti. Kif Alla ressaqni lejn Kristu. Kif hu issa kollox għalija. Din il-verità tnissel fil-Kristjan l-umiltà. Għaliex? Ila xi raġuna u jgħid li Alla se tagħżel ħadd ieħor u mhux li jien x'kont speċjali jew aħjar ma' ħadd ieħor biex Alla tefa' il-ħarsa tal-ħnija tiegħu fuqi, propjament fuqi. Dik Tumiljana. Hemmhekk naraw kemm ta' bilħaq aħna maħna xejn quddiem Alla. Tafal, walla oġbu, skondina tiegħu illi bħalma qalet Marija, il-dawk li huma onja u l-supervi Alla keċċhom il-barra u olla li ċkejknin. It-tieni ħaġa, meta tkun assigurat, inti tibda tadura il-font tal-ħniena ta' Alla. U aktar ma tavvanza fil-fidi tiegħek, aktar ma timmatura, aktar issir taf kemm inti midneb pesta, ingrat u m'intix qiegħed tgħix fedelment skont kif jirrakjedi Alla. Aktar ma aħna nimxu l-qudiem fil-fidi tagħna, aktar nsiru konxi tal-qdusija tal-Alla. U ta' kemm aħna maħniex denji illi nidru quddiemu. U frattant Alla għamilna mill-qwejn kif fil-maħbub ibnu. U għaliex għax urid. Pawlu l-Apostlu fl-ewwel ittra Timotju allura huwa xieħ u wasal prattikament fit-tmiem l-appostolat tiegħu.
U qiegħed jgħid hawnhekk f'kapitlu 1 vers 12. Jiena niżżaħħar li Kristu Ġesu sidna. Immaġina li kuljum kien ringrazzjah il-Ġesu. U iroddu ħajr. Għax tani l-għajnuna sabni fidilu edni fil-ministeru. Jien li qabel kont daj. Kien midaj bl-isem ta' Kristu. Kristu għalih kien impostur, fals, messija ta' parsi. Qabel kont daj u persekutur u inġurjus. Kont nagħmel sekk jipprova jħarbat il-Knisja tal-Alla, jarresta, joqtol, jixħed fil-ħabs lill-Kristjani. U baqa' dak is-sens li kif jista' jkun Ġesu illi imbagħad arresta lili. Fejn seta' ħallini nibqa' inwettaq dak l-atti tad-dmija u fl-aħħar jiġġudikani għall-infern. Allura huwa mimli bil-għaġeb, mimli b'dik is-sens ta' meravilja il-ħnija tal-Alla laħqitu. Kont daj imma lajt ħniena, irċivejt ħniena għax dan għamiltu fl-injoranza b'nuqqas ta' fidi. U l-grazzja ta' sidna kotrot aktar ma Pawlu rali u nifsu ndeni qudiem Alla, aktar il-grazzja tal-Alla żdiedet għalih bil-fidu fl-imħabba li fi Kristu Ġesu. Dinja kelma vera jgħid. U tamil aħħal kollox, m'hemmx argumenti, Kristu Ġesu ġi fid-dinja biex isalva l-midinbin. Li fosthom jien l-ewwel wieħed. Tgħidu Pawlu l-Apostlu illi wasal fit-tmiem ta' ħajtu u qed jgħid hawnhekk illi jien il-prinċipali fost il-bnedmin fost il-medmin kollha iva. Iva. Li kieku għandna l-maturità tal-Apostlu Pawlu illi kien żgur kien jemmen illi l-umanità dawk li Alla iħobbhom dik l-imħabba speċjali li ħajwassalhom għal glorja eterna fil-ġenna. U b'dik l-entużjażmu fl-evanġeliżmu, fix-xandi, fit-tagħlim, fil-pritkar tal-kelma, fis-sofferenzi, fit-batijiet, fit-tħaġġir, fin-nawfraġi li sofra. Kemm il-darba sawtuh bil-bsaten. U xorta jibqa' għaliex għax kien jaf illi lan Alla huwa infallibbli. U Alla qed jinqeda bina li rċivejna ħnina tiegħu biex l-istess ħin ngħaddu għal ħadd ieħor. Le aħwa. Il-għażla tal-Alla mhux talli ma tagħmilniex għażenin imma talli tħeġġiġna aktar. Tħeġġiġna. Kristu ġie fid-dinja biex isalva mid-dinbin li fosthom jien l-ewwel wieħed. U Pawlu ma setax jaċċettadi li minn daqshekk nies għall-oġbu li salva lili. Iva. U dik tpoġġina żommna f'postna quddiem Alla. Iżommna f'postna. Aktar minn hekk, meta nkunu assigurati nafu li Alla sejħilna skont il-grazzja tiegħu. Skont il-pjan etern tiegħu. Infittxu li nippurifikaw li nafusna. Infittxu li aħna ma nibqgħux ibtakmati b'dak l-istess vizzji ta' dari, imma rridu nissaffew. Ħalli nkunu reċipjenti notfa illi l-mallem tagħna kapaċi juża. 2 Korintin 6. 2 Korintin 6 vers 16. Pawli jgħid, intom it-tempju tal-ħaj. U Pawlu qed jikteb il-Korintin li dawna fil-belt tagħhom kull fejn tmu kien hemm it-tempji tal-Allat foloz. Dak it-tempji kienu jinżammu dekorużi, xierqa, notfa kif għandu jkun. U Pawlu qed jgħidilhom issa intom in-nies li temnu f'Kristu, intom it-tempju tal-ħaj bħalma qal Alla nammar fosthom u nimxi fosthom u nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Meta Alla qed jgħid qed iwedna din il-weda fantastika. X'ħajkun ir-rispons tiegħek għalija? Ħatibqa' kif kont le? Għalhekk uħorġu minn ġo nofshom u nfirdu minnhom jgħid il-mulej, nissu xejn imniġġes u jien nilqakom u nkun għalikom missier. U intom tkunu għalija u li jitsubinu bniet jgħid il-mulej Alla li jista' kollox. Mela, billi għana dawn l-wediet maħbubin ħanitnatfu minn kull faħx tal-ġisem
u tal-Ispirtu billi nipperfezzjonaw il-qdusija tagħna fil-biża' tal-Alla. Qatt maħna mqazzin biżżejjed, qatt. U jekk aħna qegħdin nikkuntentaw ruħna bil-livell li wasalna fih, dak huwa sinjal ħażin. Mestna nisftu. Rridu nfittxu nipperfezzjonaw il-qdusija tagħna fil-biża' tal-Alla. Dak kollu appuntu għax Alla tagħna il-wedi tiegħu. Wedi illi jsibu l-iva u l-amment tagħhom fi Kristu Ġesu. Kristu Ġesu li ngħatalna, Pawl Pietru jgħidilna, predestinat minn qabel it-tissis tad-dinja messa huwa muri f'dawn l-aħħar jiem għas-salvazzjoni tagħna. Fuq kollox, il-frott ta' din l-assikurazzjoni meta aħna nkunu ċerti li Alla huwa favur tagħna, mhux għax ħaqna, imma għax hija fin-natura tiegħu li Alla jħobb. Nirreċiprokaw. Inwieġbu billi aħna nfusna nsiru nies li nafu nħobbu. L-imħabba tal-Alla tnissel l-imħabba. Ġodwani għajt il-mħabba tal-Alla tkeċċil barra l-biża', il-biża' iġib miegħu il-kastik. Imma min iħobb jara fil-Alla huwa mwieled minn Alla. Ma naħsibx li hemm eżortazzjoni aktar qawwija minn Rumani 12. Wara li Pawlu għadu kif spiċċa eżatt diskussjoni twila ta' 3 kapitli fuq il-predestinazzjoni, fuq l-għażla tal-Alla u suġġett kif nammettu l-koll tqil, però li jurina illi jekk xejn Alla għandu l-kman ta' kollox u għana suġġetti għarrida tiegħu. U bħala midinbin Alla joġbu jekk jikkastigana ħaqna. Jekk ikollu ħnina minna nirringrazzjaw ħalija. U għalhekk Pawlu jgħid hawnhekk nitlobkom il-ħudi għal ħnina tal-Alla. X'għandu jkun l-inċentiv biex jiena inħobb il-ħnina tal-Alla. Biex tagħtu lil ġisimkom bħala sakrifiċċju ħaj. ċoħ minn ġurnata għall-oħra, minn sbieħ il-jum, minn mal-lissir ġurnata oħra, zbaħt, stembaħt, ħammur għaxol. Minn ġurnata għall-oħra għanna nkunu sakrifiċċju ħaj, imqaddes u li joġu bil-Alla, għax dan huwa s-servizz xieraq tagħkom. Loġikament, jiena rrid nirrispondi billi ngħid jekk Alla urini l-ħnina tiegħu skont il-pjan etern tiegħu, allura jiena rrid nirrispondi billi nħobb. Taqblux ma' d-dinja, għamiex nibqaw nikkupjaw il-ħazen ta' d-dinja u l-filosofiji tagħha. Imma tbidlu bit-tiġdid ta' moħħkom biex tarfu li mija dik ir-rida tajba u li toġob u perfetta tal-Alla. Iva, jekk aħna rridu illi nagħmlu ħoss f'pajjiżna, il-Vangelu jibda jixxandar bil-qawwa. U li nies jibdew jindunaw jgħidu din mhix reliġjon oħra, imma din hija xi ħaġa ħajja, din hija l-operazzjoni tal-Alla fil-bnedmin. Irridu qabel xejn nilqgħu l-verità sħiħa tal-Alla. Bla ma nargumentaw kontra tagħha. U dik il-verità illi timbuttana timmotivana biex ngħixuha. Ġesu meta kellem lill-dixxipli eżattament qabel ma sofra s-salib. Fi Ġwanni 15, vers 16. Jgħidilna, la jgħid l-apostli qed jgħid lilna, qed jgħid il-dixxipli kollha tiegħu. Mhux intom għażiltuni. Tista' tkun aktar ċara minn hekk? Mhux intom għażiltuni, jekk għandkom l-idea, Pietru, jew Indri, illi intom iddeċidejtu skont ir-rieda ħielsa tagħkom, jew fitlilkom, jew irraġunajtu illi qblinna nsiru dixxipli u ma nibqgħux sajjieda, Ġesu qed jaqtalhom iż-żarda hawnhekk. Qiegħed ineħħilhom kull konċett ħażin dwar il-ħaġa. Mhux intom għażiltuni, imma jien għażiltkom. Jiġifieri lanqas kienet xi ħaġa ta' bejnietna Alla u l-bniedem illi b'xi mod jew ieħor 50 u 50% jew 99% u 1% le.
Mhux intom għażiltuni, imma jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru u tagħmlu l-frott. Qegħdin tarawha it-teżi tal-pritka kollha tiegħi. Tinġabar f'sentenza waħda. Il-fatt li Alla għażilna jagħmilna għażanin, Ġesu qed jgħid għall-kuntrarju. Kieku ħallejtkom u ma taġ kaskom kont tibqgħu sajjieda midinbin u tispiċċaw fl-infern. Ma mhux intom għażil, jiena għażiltkom, u għalfejn għażiltkom biex tmorru u tagħmlu l-frott u biex il-frott tagħkom jibqa' sabiex kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Mela, għandha tkun ħajja ta' frott, għandha tkun ħajja ta' komunjoni mal-Alla, mixja fil-qrib mal-Alla, fit-talb, fil-qima, fl-adorazzjoni, fil-ringrazzjament l-Alla. Ġesu qed jagħmilha ċarissima hawnhekk. Dan li nikmandakom, is-sentenza ta' wara, dan li nikmandakom li tħobbu xulxin, propjament. E appuntu, jekk Alla ħabna, kif se wieġeb jien billi nħobb? Inħobb il-proxmu tiegħi, inħobb partikolarment il-ħuti fil-fidi. Jekk id-dinja tobgħodkom tafu li lili baditni qabel badet lilkom. Hija wkoll ħajja meta d-dinja ssir taf illi Alla illi ma temminx fih. Twarbu ma tridx li Alla jindaħlilha fil-politika jew fil-kummerċ jew fil-edukazzjoni tagħha. X'hemm minn dan? Ma meta d-dinja ssir taf illi Alla mill-eternità għandu il-maħbubin u l-mażulin tiegħu. Hemmhekk id-dinja tirvella. Turi imbagħad hemmhekk il-vera mibeda u rusa u nvidja kontra Alla. U ċisa qed jgħidilna hawnhekk jekk id-dinja tobgħodkom li baditni qabel badet lilkom. U allura meta aħna nieqfu fis-sħiħ u ngħidu jien naf li Alla għażilni għalx il-qajd is-sejħa tal-Evanġelju. Dak il-Vanġelju qed ngħixu f'ħajja ta' mħabba, f'ħajja ta' ndiema, f'ħajja ta' għajnuna lil proxmu tiegħi, f'ħajja ta' qima lill-Alla. Hija wkoll sejħa tbatija. U nafu kemm il-Knisja il-dawk li n-nies li kienu fidili matul iż-żminijiet u x'għandru l-fehma sħiħa tal-Alla. Batew għall-fidi tagħhom. Batew. Ħafna minnhom mietu, martri. U kienu kalpestati, kienu majra. Ma Ġesu qed jgħidilna qed jiftilna għajnejna. La darba rċivejna l-mħabba mingħand il-missier, m'hemmx nippretendu minn ħadd ieħor il-mibeda tiegħu. U frattant Ġesu qed jgħidilna ħobbuhom il-edewa tagħkom. Ħobbuhom itolbu għalihom. Birkuhom meta jistħukom. La jekk għadkom ma għadkomx forsi konvinti fitxu l-għajnuna. Starġuha din il-ħaġa. Għamlu aktar riċerka. Itolbuh il-Alla. U għajdulu jekk dan li qed nisma' huwa fals, mela urini li huwa fals. Urini mill-iskrittura li huwa fals. Ma jekk huwa vera, irrid inħadnu. Irrid nilqgħu. Irrid ngħix fid-dawl ta' dil-verità tant kritika għas-saħħa spiritwali tagħna. Il għaliex tatina ħajdu hekk l-aqwa inċentiv għall-qudusija u biex tabilħa nkunu dixxipli denji ta' Sidna Ġesu Kristu. Blind, but now